għal dan il-messaġġ il-lejla. Ejja nitolbu flimkien u nixtieq ngħidilkom minn qalbi, please ixxenna għall-mulej. Eżda saħwa jekk tixxenna għall-mulej, il-ġuħ għall-affarijiet tad-dinja u tad-dnub ma jibqalekx istess. Jekk inti għadek tixxenna għall-affarijiet li Alla ma jixxennaqx għalihom, iċċekkja waħda qalbek biex tkun taf fejn qalbek. Amen? Imma qitlob minn miegħi għaliex nemmen li dan huwa messaġġ li ħajinkoraġġik lilek għal ġisem ta' Kristu. Number one, ixtieq nagħmel dan il-statement esklusivament, dan il-messaġġ huwa għal Kristjani, bħal maġġoranza tal-messaġġi li nagħmel anyway. Imma għal Kristjani mhux biss River of Love, għal Kristjani kollha ta' Malta Għawdex. U għal dawk kollha li jifhmu bil-Maltin li huma f'nazzjonijiet differenti. Ejn nitolbu flimkien, Missi Qaddis. Għatini il-ġuħ u għatini l-aġġ. Għal-kelma tiegħek. Għatini rivelazzjoni mulej tal-kelma qaddisa tiegħek u llum nirċievi rivelazzjoni u nemmen li għattu għadd iktar. Ma nerġa' nkun l-istess iktar. Grazzi Abba Missier. Grazzi Spiritu Santu li inti tkellimni u li inti tkompli tirrevela lilek innifsek lili f'isem Ġesu Kristu. Amen. Morru fil-ktieb ta' Ġagbu 5. Ġagbu 5. Grazzi Ġesu. Halleluja. Nirringrazzjak Spiritu Santu tar-revelazzjoni tad-dilka tiegħek. Halleluja. U grazzi li għalkemm naraw bost affarijiet ħżiena madwarna, inti qed taħdem. Inti qed taħdem. Fil-ktieb ta' Ġagbu kapitlu 5 tajtek vers 7. Tgħid l-aħwa stabru ħudu paċenzja taqtax qalbek. Sa ma jassal il-mulej. Ara, il-bidwi joqgħod b'sabar, paċenzja kbira, jistenna l-frott għażiż tal-art. Xi ħaġa interessanti di, għax in-nies Alla jgħidilhom frott għażiż. Il-popli Alla jgħidilhom frott għażiż. Għadhom ma ġewx maħtufa, ma ġewx harvested. Imma il-bidwi joqgħod b'sabar kbir jistenna l-frott għażiż tal-art. Sa ma jieħu x-xita bikrija u imwaħħra. Di kelma jiena qatt ma nuża. Jiġifieri x-xita tal-aħħar. Imwaħħra. Mela, il-bidwi qed jistenna biex qabel ma jiġi ikun hemm l-ewwel xita u jkun hemm l-aħħar xita. U qabel wara l-aħħar xita xi seħħ. Ħsad. Dak li għedid. Stabru intom u l-koll. Għaw għalkom għax il-midġa tal-mulej fil-qrib. Kabba minnkom temlu l-midġa tal-mulej fil-qrib? Ma s-sanna ftit. Jekk il-midġa tal-mulej fil-qrib, għatri s-seħ xaħġa. Għatri s-seħ l-axħar xita. Issa jena nemmen li din ix-xita diġa bdiet. Jena nemmen li diġa, jekk intom taraw, vera sa il-ħazen pervers, sessualita perversa f'kull kamp, f'kull settur, f'kull erja. Et tiżdied brata maġla. Mintom qed tindunaw ukoll hawn moviment madwar id-dinja? Moviment tal-Ispiritu Santu? Dak qed jipprepara il-frott għażiż tal-art. U ħafna tiduru lejn Kristu. Ħafna tiduru lejn Kristu. Allura nafu anka b'da s-sinjal waħdu li l-midġa ta' Ġesu waslet iktar fi qrib. Żgur. Issa ma nafx kemm hu fi qrib sena sentej, ma naħsibx li 100 sena, ma naħseb. Imma nafu żgur li waħda mis-sinjali ta' qabel il-midġa ta' Ġesu hija x-xita tal-aħħar. Ix-xita tal-aħħar. Morru fil-ktieb ta' Deuteronomju 11. Għalli ma xita qed nirreferi jien għax-xita tal-Ispiritu Santu. Għax-xita tal-Ispiritu Santu.
Deuteronomju 11 vers 13. Isimgħu għax jgħid. Jekk intom tissimgħu sewwa l-ordnijiet tiegħu li qiegħed nagħtikom illum u tħobbu lil Mulej Alla tagħkom u sservuh b'qalbkom kollha u bruħkom kollha. Ara x'inhu ġej. Jien nagħtikom fi żmienha ix-xita għall-artkom. Ix-xita għall-artkom. Ix-xitwa bikrija u x-xitwa imwaħħra. Ix-xita, sorry, x'għedtilkom xitwa, Insomma, was probably tkun fi xitwa, imma actually ma tkunx fi xitwa, believe it or not. Ix-xita bikrija u x-xita mwaħħra, ġifieri x-xita tal-aħħar. U tiġbor il-qmuħ tiegħek. Tiġbor il-qmuħ, ġifieri il-harvest, il-ħsad, il-qamħ, l-imbit tiegħek u ż-żejt tiegħek nagħtik il-ħdura tar-raba għall-bejjem tiegħek u tikol u tixba. Meta hija x-xita bikrija? Hawn xi ħadd minnkom tafu meta tibda x-xita bikrija? Bravu! F'Settembru. Jiġifieri skont il-kalendarju tagħna, l-ewwel ma tiġi mhux it-tieni xita fl-aħħar tas-sena, l-ewwel fl-aħħar tas-sena tiġi l-ewwel xita. Qed tifhmu? Għax aħna forsi ngħidu mela l-ewwel xita hija madwar Jannar frar. Mbagħad l-aħħar xita madwar bil-kontra. Lew tinsiex dawn ma' staġunijiet Lut, jiġifieri Alla jara l-Bibja mill-lat staġunijiet ta' Lut. Mela, l-ewwel xita hija madwar Settembru. It-tieni xita jew l-aħħar xita hija madwar April. Infatti ħafna drabi ikun għadu ikun deħal is-sajf naraw ngħidu illu din ix-xita kollha. Hija x-xita imma għandhom żewġ skopijiet differenti. L-ewwel xita u t-tieni xita hawn xi ħadd jifhem fl-agrikoltura hawnhekk. Hawn xi ħadd jifhem fil-ħaxix. Illum il-ġurnata hawn ħafna jifhmu fil-ħaxixa. Mela, di interessanti. Il-Mulej poġġi li fuq qalbi biex nitkellem mhux biss magħkom imma anke mal-ġisem ta' Kristu. Infatti il-ħatlat da fuq kellem l-Italja, volja dejjem ikun differenti naqa' messaġġ wieħed jew ieħor. Imma li jiena nemmen li aħna qegħdin qed nistennew qed naraw qed iżdied l-aħħar xita. Ix-xita tal-aħħar. Ix-xita li kieku narawha mill-lat naturali tiġi madwar April. Imma aħna mhux nitkellmu mill-lat naturali, nitkellmu mill-lat spiritwali. Għaw xi ħadd tixtiequ taraw ix-xita tal-Ispiritu Santu? Amen? X'jiġi qabel ma tiġi x-xita hemm affarijiet li jridu jiġu qabel. Kont taf din? Taf li inti u jiena ninfluenzaw ix-xita? Kont taf din inti? Ma kontx nafa jiena. Ix-xita minn fejn tiġi? Ħannara. Min fej? Min fej? Sanna ftit, mux kulħadd jaqbelaw. Min fej tiġi x-xita? Min sema. Min jgħid mis sema? Min jgħid minn ximkien ieħor? Ximkien ieħor? Inti? Min fej, brother? Min fej jiġi? Matthew, inti għalajt idek. Min fej, Matthew jgħid mill-baħar tiġi x-xita? Min fej jiġi? Matthew għandu raġun? Qabel ma tiġi misħab, tiġi meħuda mill-baħar. Iġifieri, dak li qed tistenna minn hemm fuq, il-bidu tiegħu huwa hawn isfel. Wow! Qed tifhmu? Qed tifhmu xi ħaġa? Qabel ma tiġi x-xita misħab hemm fuq. Minn hemm fuq minn fejn tiġi? Tkun inxtarbet minn l-art, mill-baħar, mill-ilmijiet fuq l-art. Isma' moħħ ġan, dan huwa messaġġ profetiku u li għandna jitalmu kemm aħna l-knejjes kollha ta' Malta, Nsara kollha ta' Malta jitalmu minna. Għax aħna qegħdin fi żmien
li għandna bżonn ix-xita. Number 1 fil-Bibja kontu tafu li x-xita tfisser barka? Ix-xita hija barka. Però qabel isma' għadi. Qabel ma tiġi x-xita, taf xi jiġi laċ. Moħkom hawn. Qabel ma tiġi x-xita jiġi laċ. Ix-xita hija ir-risposta għall-laċ. Smajtu għadi? Dan huwa kliem profetiku, bibliku, imma profetiku anka żmien li aħna dnejxu. L-ewwel xita xogħla hija bl-Ingliż hija dak to moisture the soil and the seed. Xejdu la bil-moj kelma bil-xarrab. Ma mhux ix-xarrab għax anke l-aħħar waħda. Tumda. Isa biex tumdik, xi kliem ibes u xi kliem stram. Aw tumda. Tumida. Sewa. Imma ikun hemm dak l-umdu, dak l-ilma fuq l-ilma, imma li kemm tipprepara l-art, trattab moħħkom hawn. Trattab l-art. Mela l-ewwel tkun hemm laċ. Laċ moħħkom hawn. Poplu Talla. Intom huwa r-risposta għax-xita ta'? Intom tidu ġibu għax-xita? Moħħkom isimgħu sewwa. L-ewwel xita tiġi biex trattab l-art u biex iż-żerrija tiġġermina. L-istess silma huwa dak li jiġi evaporat fi sħab. U jgħaddi żmien, ismawni ma jfissirx għax jiġi evaporat illum, ħadd inżel ix-xita għada. Javapora, jibda jakkumula u jsir sħaba. Mbagħad ismawha, meta titqal tinżel ix-xita. Meta jkun hemm ammont kbir ta' tar ta' xita fi sħab, mbagħad ta' xita. U tiġi u tfawwar l-art. Mela l-ewwel xita li tinżel, jew dak l-ilma li hawn fuq dik l-art, l-ewwel jiġi evaporat, jikkrea sħab, dak is-sħab jiġi maqut, għak ngħidulu sħab maqut ġej għax-xita. Jiġifieri qed jaqgħad. U jiġi ħavi u jispiċċa jaqa'. Moħħkom hawn. Dak l-istess ilma, s-sismawa, mod profetiku, da kollu klim simboliku profetiku, spirituali. Ix-xita tbiddel u tnaddaf l-atmosfera. Wara x-xita, ġili x'ngħidu ħafna drabi. L-arja kemm nadifa. Wara l-ewwel xita, wara dak is-sajf, kif tgħid, qareħ, qalil, wara dak is-sajf qalilek, u mbagħad tiġi l-ewwel xita kulħadd jifraħ biha. Għax tnaddaf l-arja, jerġa' jiffriska naqra l-arja u kulħadd jkun pjaċir biha. Sewwa, din ix-xita tibda isma'ha bl-Ingliż. Bżonn ngħidilkom bil-Malti. Tibda tifforma fis-sħab, fis-sema, ċelloli, cells ta' gruppi ta' sħab. Tiftakru għal-istorja ta' Elija. Meta dal-persuna, number 1, ma kienx la Kristjan u laqqas kien ludi. Kontu taf l-Kristjan Elija ma kienx ludi jint? Ma kienx wieħed mill-nies tal-patt. Sewwa kien tiġbajt. Kien xaba jekol għal ġbajt. Għalhom minn fejn għalhom ġbajt. Tiġbajt. Amen. Bisimawni, da Elija, il-Bibja tgħidlek dan talab. U meta talabu waqfet ix-xita. U mbagħad wara reġa' talab, reġa' ġiet ix-xita.
Mela ħanibdew naraw issa pattern ta' kif nemmen li bħalissa l-mulet ikellem il-poplu tiegħu Kristjan insara madwar Malta u għawda ġak li għandhom l-aċċalih. Number 1, it-talb. it-talb li tikkomunika malla. Taf li l-maġġoranza tal-Kristjani ma jitolbux? Tiġix tgħid li għax ngħid talba fil-għoda ta' jitolbu. Jina u inti msejħin għal ħajja ta' talb. Infatti, għal dawk li intom għadkom qatt ma ġejtu mamda fl-Ispiritu Santu, itolbu. Number 1, ixxenqu biex timtlew bl-Ispiritu Santu, tiġu mamda bl-Ispiritu Santu, ħalli intom ikolkom il-lingwa tat-talb. Għax bil-naturala aħna nibdispiċaw ngħidu punt 1, punt 2, punt 3 sa xemm iktar. Imma meta titlob bl-Ispiritu, għandek lingwa kontinwa, għandek xmara. Amen? Il-maġġoranza ta' Kristjani, taf il-maġġoranza tal-ministri, ftit li xej jitolbu. Ħan intikom eżempju, trid? Ħan nlokalizza lilek. I'm gonna locate you. Ħan ilek kemm titlob inti. Issa, jiena ma rridx nħabbar imma ħammar wiċċ ħadd. Imma bejnek u bejn mulej. Kull filgħodu inti kif tqum, titlob tfaħħar il-mulej. Tirrispondunix. Meta inti tkun ħatamel xi ħaġa xi pjan, tmur quddiem il-mulej biha, tgħidlu mulej din issa nagħmilha, di trid nagħmilha. Dak li inti qed tagħmel bħalissa fil-ħajja tiegħek, job, karriera, ħbiberija. Fittixti il-mulej fuqhom, joqbad u għamilta. U tamajt li Alla jbirika xorta waħda. U jekk tinnota, il-maġġoranza tal-Kristjani ma jitolbux fuq affarijiet li jagħmlu kontinwament kuljum u laqqas jafu li Alla m'għandux jasam xejn ma dak li qed jagħmlu. Jekk mhux straight forward joffend of wiċċu. Dat ngħidilkom eżempju prattiku kif il-maġġoranza ma jitolbux. Meta inti tiġi biex issifer, jekk inti ħadam xi ħaġa, mulej. Din għalik okej? Di trida. Mhux qed ngħidlek li jekk ma jgħidlekx go for it tmurx, imma poġġi il-Bibja tgħidlek Proverbi 3 vers 5 u 6. F'kull ma tagħmel qis lilu. Ħalli hu jwittilek traqatek. U jbierkek f'dak li tagħmel. Amen? Elija ma isimgħu għadi. Għax di aħna xi kultant naqtaw qalbna bħal spiċi ngħidu għax aħna għax ma tantx għandi ma min nitlob, għax ma tantx għandi ma min nixxierek. Jew għax aħna maħniex għax hawn iktar kontra l-mulej milli favur il-mulej. Da wieħed kien u ġiet ix-xita. Wieħed qalbu konsagrata għall-mulej u ġab ix-xita fuq pajjiż. Wieħed. Inti dak il-wieħed. Tajjeb li jkollna l-prayer groups u ħafna minnkom qed titażnu u m'intomx poġġu t-talb bħala priorità. U issa s-sajf u issa il-ġranet tat-talb taf x'qed tagħmluhom barbecue. Tajjeb li tagħmlu l-barbecue. Imma ħani qavi. Qalbu dar-raġel wieħed biss. Kienet li toġob il-Alla. Ifittex il-oġob il-Alla. Alla, il-dan il-bniedem wieħed biss, għax qalbu kienet Alla u talab, Alla semaw. Alla dilku, l-Ispiritu Santu, u Alla għamel eżatt dak li talab. Bniedem wieħed. Kif tiġi din ix-xita? Kemm minnkom għandkom, għaw xaħat minnkom għandkom ħafna files ritratti fuq il-telefon u ma tkomx fejn tpoġġuhom. U mbagħad tiftaħ app jisimha iCloud. U titfa' ritratti fuq l-iCloud. Biex imbagħad meta jkollok bżonnhom tiddownloadihom biex tarahom biex jimmanifestaw. Ix-xita spiritwali jekk taħdem. Aħna llum x'qed nagħmlu? Alla tgħidilna llum b'mod profetiku, istorjaw it-talb tagħkom fl-ispirtu fir-realm spiritwali
fly cloud ħalli l-manifestazzjoni ta' dak li hemm fly cloud. Il-cloud talla tal-Ispirtu tiġi x-xita meta jkollok bżonn il-manifestazzjoni tal-li inti l-istorjajt fi sħaba. Mhux sħaba letterali, fir-rem spirituali. Mbagħad meta il-cloud, l-iCloud account, l-akkont tiegħek tal-iCloud, bil-Malti kif nagħmluha? Jinsħaba. iCloud, mhux jekk tiġi jinsħaba. Meta tinklilek, x'tgħidlek? Hemm bżonn li tbattala. Are you getting this? Your iCloud account is full. You need to empty it. Hemm bżonn tbattala. U hija b'mod l-istess ħaġa fir-realm tal-Ispirtu. Ħanilkom aħor. Alla jħobbok sew jekk tħobbu u anke jekk tobgħodu lura xorta jħobbok. Ma jfissirx li awtomatikament inti salvat għax imbagħad inti tirrispondi lura. Imma mill-rigward ta' point Alla diġà ħabbek u ma tistax ġelu jħobbok inqas jħobbok iktar. Diġà ħabbek. Ovvjament bħalma nafu biex jiena nibbenefika minn dik l-imħabba u l-barkiet li għandu Alla lija, jien irid nagħmel il-parti tiegħi fis-sens mhux biex nġelu jħobbni, imma biex jiena nirrispondi għal dak li għandu għalija. Amen? Issa isma'. Jekk jiena irrid ix-xita tal-Ispirtu Santu biex tiġi fuq ħajti, mhux ħa tiġi għax Alla jħobbni. Irrid tiġi għax nistorjajt it-talb fly cloud. Fi sħaba tal-Ispirtu, fir-ren tal-Ispirtu hemm reservoir saħwa. Kull revival ta' xita spirituali li għaġġit fuq id-dinja, taf kif bdiet? In-nies jitolbu. Il-nies jitolbu. Tħossokx ikkundannat, imma ħossok daqsxejn beżbess. Ħafna minnkom qatt ma tiġu għat-talb. Tgħidlina nitlob waħdi. Tajjeb, imma il-mulej krea knisja, poplu, biex jiġu flimkien, biex bħalma naraw fl-Atti tal-Apostli qabel ma ġiet l-ewwel xita kien hemm in-nies jitolbu. U bħalma ħad tiġri għall-aħħar xita ikun hemm nies Kristjani miġbura jitolbu. Amen. Halleluja. Kif ħanaraw din ix-xita tiġi? Ħanilkom aħwan ix-xita nagħmilkom kuraġġ il dawk kollha li tisimgħu llum fuq YouTube, televiżjoni, Facebook. Il-mulej fil-ħlina kbira tiegħu fil-grazzja tiegħu ġieli li tani viżjonijiet jew ħolm profetiku. U ġieli nikol xi ħaġa tippalli fl-istonku u jkolli ħolm patetiku. It-tnej ikolli għax jiena sew spiritwali u sew ġisem. Sewwa, imma mbagħad tibda titgħallem, tiddixxerni li ma talla u li ma li ġej mill-pizza li qaditlek fuq l-istonku. Sewwa? Imma fi żmien tal-konferenza f'April li għaddew kien it-tnej mhux l-ewwel tal-konferenza tal-Holy Spirit Conference imma tal-Where Eagles Soar Leadership Conference. U niftakar kelli ħolma ċarissima fejn jiena rajt nidħal ġo kamra ġi anġlu kbir ħdejja qabadni minn hawnhekk jiżu qabadni xi isek qabad xi spalli raba b'xi qmiż biss. Sewwa? Qabadni, ġarni, ħadni fuq l-isħab, taħti rajt ħafna swidija, rajt il-ħażen u rajt ħafna safar itiru taħti. U jiena lill-Alla jew mal-anġlu tal-mulej dak il-ħinet kemm hawn ħażen mulej, kemm żied il-ħażen. Imma mbagħad orjeni 3 portals kbar. Propja kien hemm 2 kbar ħafna u waħda daqsa jisu medium. U minn ġodaw il-portals twieqi min-naħa l-oħra rajt anġli jisom ġejjin lesti biex jiġu rilisjati daw l-anġli. U nisma' lill-mulej jgħidli jon kella l-anġlu tal-mulej li kien mdejja fil-ħolma jgħidli għalli taqtax qalbek ibni għax għad baqa' tama. U għalli dawn il-portals fl-ispirtu qed jiġu miftuħa minħabba x'qed isir River of Love.
faċli meta tħares lejn natural, lek tħares faċli meta inti tibda tħares lejn il-mewġ, tibda taħseb li ħatereq. Ma tinsa li inti Ġesu qiegħed fuq id-dajsa miegħek. Faċli tibda tara madwarek il-ħażen u l-ħmiġ u perverżjoni u affarijiet li jiġu legalizzati li joffendu lill-Alla b'mod dirett. Faċli. Imma ħanejdilkom quddiem Malta u hawnhekk kollha. Quddiem il-Prim Ministru, il-President u l-Ministri kollha li tellgħu mill-bniedem u jridu jinżlu bil-bniedem. Alla qed jaħdem u Kristu għadu fuq it-tron. Halleluja. Grazzi Ġesu. Aħna nħarsu lejn Elija. By the way, Elija kellu il-prodiġja tiegħu Eliżew. Imma Elija huwa l-iktar profeta famuż fil-Bibja għaliex minħabba l-qawwa li ra Alla wera fi żmien tal-ħajja tiegħu fi żmien moħħkom għax di l-kelma kelmitni ħafna llum. Fi żmien tal-iktar saltna korrotta li kien hemm Iżrael tar-re Aħab. U l-mara tiegħu Ġeżebel. Jiġifieri Elija m'dak li l-profeta li aħna tant nammiraw u tant li nixxenqu nkunu bħalu hekk għandu jkun. Rada l-qawwa kollha fl-iktar żmien korrott maħmux ta' dlam ta' Iżrael. I'm encouraged. Darkness is only rising to make you shine brighter. Id-dlam ma tikber biss biex inti tiddi iktar. Intom qed tindanaw x'qed jiġri. Intom qed ikolkom qed ixxommu x'qed jiġri. Mintom x'indunaw li s-sisin tal-infern qed jiġu medda u qed jiġu terrorizzati u xxejkjati u terremot li qed jiġri pajjiżna. U taf min qed jagħmlu? Alla bil-poplu tiegħu. Hallelujah! Gloria lilek, shout hallelujah! Shout, mhux whisperek lek, shout! Welcome to River of Love. Amen. Kull xita għandha l-istaġun. Kull xita għandha l-istaġun tagħha. Issa din interessanti, moħkom hawn. Aħna naħsbu li kieku dejjem ikun xita, li kieku tkun dejjem xita, kieku tifqa il-crops, tifqa l-ħaxix u ma jibqa' xejn nieklu. Hemm staġun għax-xita u hemm raġun għax-xita. Kif tgħid crops, il-ħsad, il-ħxejjex kieku jmut. Jekk tibqa' dejjem xita kif tifqgħu l-ikel u ma jibqax tajjeb. Issa moħħkom hawn, għaliex illum onestament ħanidilkom. Kif tani dir-revelazzjoni l-mulej, bdejt nikbi, bdejt kemm inti kbir mulej. Kemm inti tal-ġenn, kemm inti kbir mulej, xerf għandek. Mela l-ewwel tiġi l-ewwel xita biex ixarrab dik iż-żerrija ħatinfetaħ, l-art ħatirtaħab. Imma mbagħad ħafna snin għal ftit snin, jew għal ftit jiem mhux snin, ma jkun hemmx iktar xita. Number one tagħti ċans biex dik iż-żerrija tikber. Apparti minn hekk, meta tibda tikber ix-xitla, x'għandha bżonn ix-xitla? Id-demel. Għal min iħobb id-demel ukoll għandu skop. Għal min huwa demel ukoll għandu skop għalih. Meta tara xi ħadd jaġixxi tad-demel jgħidlu grazzi mole għalik bro.
jekk is-siġra tal-ħajja tikber. Għandu skop. Malla xejn ma jinħela. Amen. U għablina u inti għed ingergru kontra d-demel. U għalet jgħidlek dan id-demel għandek bżon bħalissa ħatikber. Ħadissaħħaħ. Għax ħafna minnkom il-Kristjani jgħid il-mulej bħajtu babies bil-guggu. Issa żmien tal-guggu għaf. Issa faċċa d-demel. Għax dak ħajsaħħek. Amen. Tiddejdilkom biex ixu għamamul id-demel. Nispera ma qabadkomx il-ġuħ. Huwa fertilizzant mamul mill-koko ta' żwiemel tal-baqar u tat-tiġiġ. U jekk hawn xi ħadd skandalizza għax qed koko, jekk tiftaħ it-televiżjoni Maltija minn filosofija filgħaxija mimliha koko qalbi tiegħi. U ruxma ta' pjattaformi liberali perversi da' koko żgur. Ma tħabbix rasek, għallandu skop għalih ukoll. Alleluja, glorja l-mulej. Thank you, Jesus. Eżatt. Eżatt. Tidu tkunu tafu l-komplement tat-taħlita? Mamula wkoll minn xi ħaxix. Ara kif kollox Alla jagħmel Borma u Malta, il-ħaxixa żdiedet. Sewwa mill-pipi biex jagħmlu aktar immerra, ovvja. U dan huwa li kollu in-nutriment fih ta' nitroġen, fosforus u potassium u jagħmel is-siġra b'saħħitha. Metleb dak klim ta' dawa huwa klim naqgħu Malti bombastiku imma mhux l-ebda waħda minnhom hija xi dawa. Amen. Qed tifhmu kif għandu skop għal kollox. Mhux tab xejn mula jgħidilkom dak li x-xitan iġib kontra tagħkom. Ħabbix rasek. Dak ħallejtu jiġi biex jien indawwar kollox favur tagħkom. Halleluja. U meta jajrukom u jsemmukom fuq televizjoni, għejdilhom grazzi tal-attenzjoni u tal-advertisement b'xejn, anzi qed tħallsu win. Amen aħwa. X'inhi l-parti tiegħi u tiegħek? X'namlu jiena u int? Fil-ktieb ta' Iżajija morru hemm, kapitlu 44. Isaiah 44, vers 1, sa vers 3. U issa isma' Ġakob, għaddejja tiegħi, poplu tiegħi, Iżrael, jiena ħtartek, jiena żiltek. Dan jgħid il-mulej li jagħmlek dak li sawrek sa mill-ġuf l-għajnuna tiegħek la tibżax. Ġakob il-qaddej tiegħi, Ġeserun li jiena żilt għax jiena nsawwab l-ilma fuq l-art taċ-ċana. L-ilma mhux fuq l-art nieġfa, l-ilma fuq l-art għaċ-ċana. Tidnejdilkom bħalissa Malta hija għaċ-ċana. Il-maġġoranza tal-Maltin, il-korruzzjoni qed iddejjaqhom. Illi joffendu lill-Alla u l-Qaddisin u lill-Madonna u lill-Kristu u jridu nagħmlu li jiġu ktar għamelek, u mbagħad jgħidha ċajta fl-aħħar qed iddejjaqhom il-Maltin. Qed isiru għaċċana għall-affarijiet tal-Alla. Qed isiru għaċċana għall-affarijiet li hemm bżonn xita molej għax dal-ħmiġ hemm bżonn jiġi miklus. Dan kollu qed jipprepara. Qed jipprepara x-xita tal-Alla. Amen.
In-nies mhumiex kontenti li tista' ssib id-droga kull imkien. U l-nies Maltin mhumiex kontenti li s-suwiċidju qed jiżdiedu blood dodge. L-art Malta Għawdex qed issir iktar aċċana għax il-poplu qed jinduna, il-poplu tal-la qed jitlob, l-Ispirtu Santu qed jaħdem, Ġesu Kristu għadu fuq it-tron u ħadd ma ħajniżlu minn hemm. Halleluja! Għax jien insawwab l-ilma fuq l-art aċċana. Għalhekk waħda mill-iktar barkit kbar f'ħajtek Kristjan, Nisrani, Ortodoss, Protestanti kbar, waħda mill-ikbar barkit f'ħajtek taf x'inhi? L-ħaġġ u l-ġuħ. Amen. U xmajjar fuq in-niexef, jekk hekk fuq nislek insawwab l-Ispirtu Santu tiegħi u l-barka tiegħi fuq uliedek. Halleluja. Alla jitfa' x-xita tal-Ispirtu Santu fejn hemm il-ħaġġ. Kull jum itolbu Maltin u Għawċin, Maltin insara, Kristjani, Kattolċi, Protestanti, Ortodossi, Karizmatiċi, Neokatekumenali, kull jum itlob mulej, għatina l-ħaġġ u għatina l-ġuħ għalik. Meta Alla bat il-manna, qabel ma bat il-manna kien hemm il-ġuħ. Amen? Mbagħad ukoll batilhom xmajjar ta' il-maħaj. U ħarġet din ix-xmara la mill-vit, la minn ġo xi pool, ħarġet minn xi ħaġa li tidher mejta u jibsa ġebla. Mill-blad. Jiena u inti ġebel ħaj. Jiena u inti ġebel ħaj fi Kristu. Ġesu għal-blata ta' dejjem li ma titħarrikx. Imma jiena u inti mibnin fuq dik il-blata u minna ħajoħroġ dan l-ilma ta' xmajjar ħaj biex jiksil Malta Għawdex. U xejn u ħadd ma ħajwaqfu. U iktar ma jipprova waqfuh, iktar jiżdied b'qawwa. Ara ma tmorġux taħsbu li qed nippritka messaġġ b'entużjażmu. Dan huwa l-kelma tal-mulej għal dan iż-żmien għal min għandu widna biex jisma'. Amen. Itkellmu. Oblat ħaj, ġebel ħaj, tkellmu. Għax intom il-ġebel li tistgħu tagħtu l-ħajja li din l-art. Tistħix titkellem? Tistħix, anzi jistħi jekk tistħi titkellem għal Ġesu. In-nies ta' madwarek jafu li int Kristjan. In-nies li taħdem magħhom jafu li int Kristjan. Mhux qed ngħidlek b'arroganza, b'imħabba u bil-verità. Jafu li int Kristjan. U għax ara ma tmux tistħi tgħidilhom li int parti mill-familja River of Love. Anka x-xitan iħobba River of Love, għalhekk jiġi jipprova jkisser ma mhux ħar nixxielu, għalhekk jiġi jitkeċċa minn hawnhekk kemm il-darba. Halleluja. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Kemm minnkom tixtiequ li Alla jużak? Brother and sister, this is your time. ħares il-dak taħdek, jgħidu dan huwa żmienek. Dan huwa l-ħin tiegħek. Dan huwa l-istaġun tiegħek. Ejlu. U minn hemm. Dan huwa l-istaġun tiegħek. Ismawni. Fil-ktib ta' Koħlet 4. Toqgħodlek toqgħodx tistenna li l-affarijiet jinbidlu jsiru għall-aħjar. Xi ħadd brother illum ċempitlu l-bieraħ ilu naqa' ma jiġi inqabad f'nazba u ċirku ta' dnobiet. Kellu jiġi llum, mbagħad illum ċempelli qalli mhux ġejta qalli ħa nistenna l-affarijiet isiru aħjar. Qalbi, l-affarijiet ħajsiru bis-saqar. Le, mhux ħajsiru, inti taħseb li d-demonju ħajjejnek biex l-affarijiet isiru aħjar. Le. Ħanejlkom aħwa. L-unika mod li inti tista' tikkruzja, ta' fuq xi tfisser tikkruzja, kemm inkom tifhmuha tikkruzja. Aw karozzi barra Malta l-Italja, imma Malta ma tantx għandha bżonn l-kruż, għax kif tafad il-kruż ġadda salina ħalora. Il-kruż tfisser barra Malta meta konna l-Amerika jiena pereżempju għandek sijat se l-istess triq. U kellha il-karozza kellha buttuna tafas kruż. U tibqa' hemmhekk tista' tirrelaxja, ma bżonn tafas gas għax għajja sejrek sija twal. Sewwa. U inti tafas u inti tikkrużja.
Isma', l-unika mod li inti tista' tikkruzja mingħajr pressjoni hija l-isfel. L-unika mod li inta tista' timxi billi just you flow, the only way you can only flow is downward. Ma tistax tiflowja awtomatikament il-fuq, tista' tiflowja biss awtomatikament l-isfel. U jekk hawn xi ħadd minnkom qed tisma' tistennew li l-affarijiet jinbidlu u l-affarijiet imorru għall-aħjar, qed tikkrużja l-isfel. Jekk hawn insara taraw dal-messaġġ bħalissa qed tikkrużja biss l-isfel. Għalhekk il-mulej jgħidlek inti trid tqum u tmur kontra l-kurrent. Jina u inti maħniex ikkreati biex immorru mal-kurrent. Jina u inti Alla li jammar fina biex jidina s-saħħa morru kontra l-kurrent. Amen? U għalhekk inti tkun taf li għandek is-suċċess, għax kemm inti ġast qed tiflowja m'għandek l-ebda suċċess għax kollox qed iġorrok. Amen? Alleluja. Jekk trid is-suċċess u minn hemm ibda qbad il-kelma tal-Alla, ixxenna għall-mulej, ixxenna ikollok laċċ, għattaħin mal-mulej, għattaħin faħru ringrazzjah, taqtax mix-xirka. Amen? ħafna mill-Kristjani jixtiequ jiddu għal Alla. Imma mbagħad joqogħdu jgergru kontra d-dlam. Naf xi tfisser li tgerger kontra d-dlam, mhux qed ngħidlek li joġobni d-dlam, imma d-dlam huwa proprju opportunità għalik biex tiddi. Amen. Meta aħna naraw id-dlam jiżdied madwarna, mela ftakar, mela anka d-dija tal-Kristjani u tal-Knisja ħadd iddi iktar. Għax fejn jidlam id-dlam, id-dawl talla jiddi iktar bil-bosta. Amen? Jekk inti tassewwa titlob biex ix-xita tal-Ispirtu Santu tiġi, x'qed tagħmel fuq għadi? Qed tistenna jew qed tagħmel xi ħaġa? Ħanilkom ħaġa għafa. Kien hemm darba żewġ bidja. Żewġ bdiewa, sorry. Mamma mia. Bdiewa. Kien hemm żewġ bdiewa. It-trej talbu biex Alla jibat ix-xita imħabba xejdu l-crops, ir-raba tagħhom. Wara wieħed mar id-dar u mar jorqod. U l-ieħor mar jipprepara fejn ħajpoġġi l-ħsad. Wieħed minnhom emmen li x-xita ġejja. Imma ħafna Kristjani jixxiequ ġejja x-xita ma tjorqdu. Kemm hawn knejjes Malta u Għawdex iridu għax-xita tal-Ispirtu Santu. Imma tistennew li xi ħaġa tiġri. Le xi ħaġa ħadiġri żgur. Inti m'intix imsejjaħ biex toqgħod tistenna x-xita ġejja. Inti għalet jgħidlek inti tistenna u minn hemm u bda prepara x-xita li ġejja. Għax dak li ħadd parti li ħadd ix-xita biex tiġi hija l-fidi tiegħek li inti taġixxi li inti Alla temmel li Alla semak. Alla sema wieħed illa lija. Aħseb wara li lilek. Li maħsula mifdija bid-dem għad Ġesu Kristu. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Jekk jiena u inti verament nixtiequ naraw isħab tal-glorja tal-Alla li minna l-mulej ħajjitfgħu jsawwab ix-xita tiegħu, imma maħniex qed naraw maħniex nirrealizzaw l-importanza tal-ħajja ta' talb tiegħek, tal-ħajja tat-talb flimkien għaliex dak huwa li ħajprepara dawk isħab tax-xita. Eżaż huwa fil-Bibja tgħidlek li fil-ġenna hemm l-inċensi li huma mimlijin bit-talb tal-qaddisin. Praise and worship timka. Fil-ġenna hemm inċens. Xejdulhom il-containers, iċ-ċensiera li huma mimlijin bit-inċens li huwa it-talb tal-qaddisin. Tidnejlek x'jagħmel Alla bihom dawk l-inċens. X'jerġa' jagħmel bil-Bibja tgħidlek? Jitfaħħom fuq id-dinja. Jitfaħħom fuq id-dinja. Aħwa. Tidħanamilkom naqra nervuż il-lejla. Jekk inti jiena u inti ma narawx ix-xita tal-Ispirtu Santu fi żmienna, twaħħal f'ħadd fik innifsek. Fil-Knisja. Twaħħalx fil-pastor,
Għaxan kek dal l-unika messaġġ qatt smajt f'ħajtek diġà smajt biżejjed. Amen? Alleluja. L-inċens li hemm fis-sema, fil-ġenna, fis-sema qudiem il-mulej, ħajjiġi wara li aħna nkunu għamilna commitment għat-talb u nollu li Sidna Ġesu Kristu. Il-mejjiet ma jistax jitlob. Il-mejtin mhumiex ħajtolbu. Aħna bżonn li nitolbu biex Alla isawwab xmajjar tal-Ispiritu Santu permezz tax-xita tiegħu fuq din l-art. Fil-ktieb ta' Eżajja 55 minn vers 9 sa 11. Iżma' moħħkom Alla jwedna xi ħaġa, tidu tarawha mor warawha. Isimgħuha mor wara. Eżajja 55. Meta inti tara weda, aqbad dik il-weda. U għejt mela la di Alla wedili, ħanamilha. La wedili. M'għandix għalfejn noqgħod nikkonvinċih tiġa konvint fuqha. Amen? Iżmgħu x'tajt. Ħanibda naqra minn vers 9, minn vers 8. Il-femit tiegħi mhumiex femitkom. It-triqat tiegħi mhumiex it-triqatkom. Oraklu dal-mulej. Għalġaqs kemm huma ola ismewwit mill-art, daqshekk ieħor huma triqati fuq minn triqatkom. U l-femit tiegħi minn femit tagħkom, ara xejn ġej, bħalma x-xita u s-silġ jinżlu mis-smewwiet u ma jerġgħux lura minn ġew bla ma jsaqqu l-art imma jġeluha tnissel u tnibbet u tagħti ż-żerriegħa il-min jiżra u l-ħobs il-min jiekol hekk jiġri minn kelmti. Hija toħroġ minn fommi moħħkom hawn. Isimgħuni moħħkom hawn, brothers and sisters. Inti tgħid xi ħaġa u tgħid u hija tniċċajta. Ix-xita mhux qed jgħidlek da tiċċajta. Jekk inti tgħid għax river of love, le, għod attenzjoni li ġej minn fommok. Għod attenzjoni ħajħor minn fommok. U le kont niċċajta passi. Titnejlek kif ħares lek id-demonju? Ara dal-balalu x-opportunità tidini. Tinsix iskrittura tgħidlek permezz ta' klimek tiġi ġustifikat u permezz ta' klimek tiġi kundannat. Mhux qed jitkellem għall-infern hemm per se, imma qed jitkellem li klimek stess jew ħajaqilawk, jew ħajkisruk. Jew ħajaqilek dak li qed inti stess. Issa għallek poġġi klimi fuq fommu. Irritorna ħlej is-sema. U l-klimi jsir bħal xita fuq din l-art. Tifmu għahwan. Jindaf xnajt? River of Love huwa il-moviment tal-Ispiritu Santu f'pajjiżna. River of Love huwa mamul minn eluf ta' nies. Sew dawk li jiġu u sew dawk li jżeguna bil-Facebook sigrit imma Alla xorta tjaraw. Ħabbejtek. River of Love huwa favorit. Kull fejn imur ix-xmara tal-Alla inaddaf, iġib il-ħajja, jifriska, u jekk intaqa' ma' xi tumbata, jew jiknisa, jew jaqbiża, jew innadafa. Ftakru fil-profezija tal-2000 u wieħed. Qabel ma kien twilet River of Love, fis-sema kien diġà jeżisti River of Love. Li f'kull fejn tmur din ix-xmara, ma kien hemm ħadd li seta' jwaqqafha u l-ebda seta' ma seta' jwaqqafha. Tiftakru dik il-profeżija? L-ebda seta', l-ebda qawwa u l-ebda awtorità ma seta' jwaqqafha. U inti tmur tgħid xi ċuċċata u ma xed niċċajta. Ħalli ngħidlek, li ma impressjonajtnix. U jekk għamilta, m'hemm bżonn tiskuża ruħek miegħi, skuża ruħek malla u kkanċella dak li għadek kif qed.
jekk inti tifhem il-qawwa tar-realm spiritwali u kull ma jseħħ fin-natural il-bidu tiegħu huwa fir-realm spiritwali. Mbagħad jimmanifesta fin-natural. Jalla jkollok revelazzjoni ta' dak li qed tisma'. Huwa żmien li jiena u inti niddikjaraw il-kelma tal-Alla. ħafna iktar minn qatt qabel. U l-kelma tkalna tkun fuq xofitna u nirreleasjawha fir-realm spiritwali biex naraw il-frott tal-kelma tal-Alla fuq din l-art. Permezz tal-fidi tagħna f'dak li Alla qal. Għax nafu li aħna qed nippreparaw il-miġġa tal-mulej imma l-ewwel tkun hemm l-aħħar ħsad. U aħna qegħdin fi żmien tal-aħħar ħsad. Fis-Salmi 184. Salmi 84. Kulħadd jgħid ix-xita ġejja. Ix-xita ġejja. Issa you either jump in the river or the river will carry you. 84 verse 6. Ħanin dawk li jsibu fik il-qawwa tagħhom li għandhom għal qalbhom il-pellegrinaġġ għat-tempju. Huma għaddejjin minn wied baka nixef sa nafsin. Bil-Malti xid mill-Bibja m'għandhomx il-kelma baka, ma bl-Ingliż hekk tara baka jisimha. Taf minn fejn ġej il-kelma baka? Mill-kelma bekka. Mill-wied ta' dmuħ. Għaw ġad minnkom għaddejtu mill-wied ta' dmuħ? U li dej? I have good news. Għaw ġad minnkom għaddejtu minn xi wied ta' dmuħ? I have good news coming. Iżmawa. Min għadda minn dan il-wied ta' dmuħ f'nixxija tal-ilma u x-xita bikrija bidlu fadajjar jimxu aktar jisaxħu sa ma jidru qudiem Alla f'Sjon. Intom tindunaw li skont dan is-salm id-dmuħ għandu skop. Maħu morru fis-salm 126. 126. Vers 4. Biddel mulej xortina għal widin tan-Negeb. Dawk li jiziraw fid-dmuħ. X'inhi di? Jiġifieri id-dmuħ tiegħek huwa bħal żerrija. Smajtu għadi? Id-dmuħ tiegħek huwa żerrija quddiem Alla. Uż-żerrija x'jiġri? Tikber. Għal daw kollha li kpejtu li naħseb il-maġġoranza tagħna kollha kpejna b'xi mod jew ieħor. Mhux ma taqaxxart il-baslaja, mhux għal dik ma toġġ. Il-biki tiegħek il-mulet jgħidlek dak huwa għażiż għal Alla u huwa bħal żerrija fl-art. Imma dik ma tibqax żerrija. Għasimgħu xajt. Għax jaqsdu bil-għana tal-ferħ. U ma' sejrin imorru jikbu, iġorru z-żerrija ta' z-zriħ. Iżda u ma' ġejn lura, jiġu b'għana ta' ferħ. Iġorru l-qatit fidejhom. Smajtu x'għad jgħidlek il-mulej? Iż-żerrija id-dmuħ tiegħek huwa z-żerrija li huwa l-ħsad li ġej f'ħajtek. Kulħadd jgħid ix-xita ġejja. Iż-żerrija tiegħek hija id-dmuħ tiegħek quddiem Alla. Kulħadd jgħidha warajja. Għal Alla kollox għandu skop. Xejn ma jiġi moħħli. U kollox idawwar għal ġittija. Kollox! Kemmu kbir il-mulej? Kemmu kbir? Kollox! Halleluja! U meta inti tibqa' konsistenti fil-biki tiegħek u fit-talb tiegħek, inti tipprepara ħsad kbir. U kelma ta' kuraġġ oħra, il-ħsad huwa dejjem ikbar miż-żerrija. Taqtax qalbek l-istaġun tax-xita ġej. Kun persuna li fuq ħajtek iġġor dik is-sħaba
tal-glorja talla. Xaħat li jgħix taħt isħaba li hija mimlija il-maħaj biex tiġi x-xita. U bħal Elija fit-tieni Slaten bħal kapitlu 18 meta talab u ġiet ix-xita. Bħal Pietru fl-Atti tal-Apostli meta f'Pentekoste tax-xita tal-ewwel xita 3000 ruħ salvaw. Bħal Filippu fl-Atti 8 meta wieħed mar ġewwa Samarija u permezz ta' wieħed raħal sieħ salva bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Bħal Pawlu meta mar Ateni quddiem Alla tfoloz, quddiem nies li ma jemnux jew jemnu bilux ma taħberijiet u Alla bad ix-xita tal-qawwa tiegħu. U meta raw il-qawwa tal-Ispiritu Santu, x-xita tal-Ispiritu Santu, il-kol daru lejn Alla u eluf ta' nies daru lejn Kristu u dak kollu li foloz, dak kollu li kien tal-okkult, dak li kollu kien tal-maġija, il-Bibja dejlek fl-Atti tal-Apostli 19 kollu ġibuh u ħarquh u nidmu minn dak kollu li kienu qed jagħmlu qabel. Ix-xita m'hemm bżonn ngħidlek araw ix-xita. M'hemm bżonn tikkonvinċi l-ħadd li x-xita ġejja. U m'hemm bżonn tgħid il-ħadd taw ix-xita inti tinduna naraw ix-xita. Qed tħossha xita għax fejn tiġi x-xita kulħadd jixxarrab. Halleluja! Lejla, I want to impart into your life. Imma kulħadd bil-wifqa l-ewwel. Ħalli nagħmlu talba għal dawk kollha li vera l-lejla jixtiequ jkunu parti, jippreparaw ruhom biex jirċievu l-ħsat tal-aħħar xita, il-ħsat taż-żerrija tad-dmuħ li inti żrajt. Sew għal-ħsat li huwa għal-ħajtek, sew għal-ħsat li huwa għal-pajjiżek, sew għal-ħsat li huwa għal-knisja tiegħek, għal-ħsat inżrajt u inti qed taħsad barkiet ħafna kbar, barkiet milli l-weġġat li inti weġġajt u kpejt. Imma lejla rridu nagħmlu ħaġa jiena u inti. Kollha kemm intom hawn preżenti u kollha kemm inkom qed taraw fuq televiżjoni, Facebook u YouTube u kull imkien. Number 1. Jiena u inti rridu nindmu minn kull forma ta' gburija. Pride. Ixini. Il-pride u l-gburijat Alla u l-Alla. Jekk tisimgħu storja fuq dik biss, morru simgħu l-messaġġ tiegħi ta' ġimgħa oħra, ta' ġimgħa ilu. Indmu mill-gburija. Mhux qed nitkellem fuq xi marċ tal-gburija, avolja dak huwa xort Alla ma jridux. Imma mhux dak nitkellem, gburija tiegħek. Tagħmel li trid, xi trid inti, x'ma tgħidilek inti, x'taħseb inti dak gburija. Gburija. Inti taħseb li tifhem aħtar minn Alla, jidhirlek li tara aħjar milli jara Alla. Gburija. Indem minn nubiet li inti taf li Alla ma japprovax ħajtek. Indem minn nubiet maħfra, aħfir minn weġġek. Iqaf qod attent x'tajt bil-sinek. Minn nubiet li taf li inti taf bihom. Sessualità perversa, pornografija, gideb, tqasqis, odju, nuqqas ta' maħfra. Il-xini. Indem mill-Alla tfoloz li inti milt qudiemhom. L-Alla tfoloz xuħud minnhom jisimgħu euros. Overtime. Karriera. Attenzjoni. Fama. Daw kollha huma Alla tfoloz li inti bosta minnkom bosta kristjani imilu qudiemhom dawn l-affarijiet. Nitħabbeb mad-dinja waqt li nispiċċa nkunu għadu tal-Alla. Nipprova noġob id-dinja u noffendi lill-Alla. Dak huwa Alla falsi hu. Indem li inti ma kellekx il-ġuħ għall-Alla, kif taf? Li inti taf suppost kif ikollok. Xi darba kellek il-ġuħ għall-mulej. Xi darba kien il-missjoni ta' ħajtek. Xi darba kien ix-xewqa ta' ħajtek. Xi darba inti kon fil-ħodu sa filgħax qed toħlom kif ħataqdi lill-Alla. Li ma Alla ħapost dak f'qalbek. Utlob il-Alla biex jużak
għal daw iż-żminijiet li qed ngħixu fihom. Ipprepara reservoirs fejn din ix-xita ġejja. Jekk inti tisma' llum għall-ewwel darba u tgħidli pastor, jiena rrid inkun din il-persuna, irrid inbiddel ħajti. Imma rrid nagħmel l-ewwel pass illum billi jiena nċedi ħajti lil Ġesu Kristu biex ikun is-sit tiegħi u s-salvatur tiegħi. Jekk dal-persuna hija inti, jekk inti taf li qiegħed fil-ħażin, jekk inti taf li qiegħed fl-iżball, x'qed tistenna qalbi tiegħi? X'garanzija għandek li inti tgħix ġurnata oħra? X'garanzija għandek li ħajkollok ċans ieħor? Kulħadd ibaxxi rasu. Għaw xi ħadd illejla minnkom tgħidli pastor jiena kelli bżonn nisimgħu dal-kliem. Oli dejk, għaw xi ħadd. Amen. Jiena nemmen onestament kollha kemm aħna għandna bżonn nisimgħu. Imma forsi inti llum għadek barra mill-familja. Għadek ma tħallx parti mill-familja ta' Kristu. Mhux qed ngħidlek xi membru ta' River of Love, familja talla, parti mill-ġisem ta' Kristu. Ma ssirx parti mill-ġisem ta' Kristu għax titwieled Malta, tissir parti mill-ġisem ta' Kristu għax titwieled mill-ġdid. U dan li tkun deċiżjoni konxja tiegħek li tittamilha illum billi tażel u tgħid il-Ġesu biex ikun is-sit u s-Salvatur tiegħek u tpoġġi l-fidi tiegħek fih u tibda timxi miegħu. Jekk dal-persuna inti qegħdet talba warajja issa stess, int fejn int hawnhekk jew int hawnhekk fejn intom madwar din is-sala, inti fuq YouTube, televiżjoni, fuq Facebook, qegħdet talba warajja minn qalbek ejda. Illum issa qadis. Ejda. Nitolbok minn qalbi. Aħfil li d-nubieti. Ġesu, nemmen b'qalbi kollha li inti l-mulej tiegħi u s-salvatur tiegħi. Salvani mulej. Aħfir li d-nubieti. Mulej inti qed issejjaħli biex inkun parti mill-familja tiegħek. Aħfir li d-nubieti mulej fejn inqastek u inti dan tafhom kollha. U aħsilni bid-dem prezzjuż tiegħek. Ma rridx nintilef mulej. Ma rridx immur l-infern għall-eternità. Laqqas ġurnata aħseb wara għal dejjem. Ġesu, aħselni bid-dem prezzjuż tiegħek minn kull dnub li qatt tamilt u offendejtek bih. Aħsilli fommi, il-sini, qalbi, ħsibijiet bid-dem prezzjuż tiegħek mulej. Millum il-qoddim mhux iktar xirrid jien, ma xi trid int. Bħal Marija ngħidlek mulej, ħajsir minni skont kelmtek, dak li trid int. Salvani, użani, ejja f'qalbi, poġġi fuq it-tron ta' ħajti. U millum il-qoddim għamel minni dak li trid int. Jiena ta' Ġesu Kristu, niġħad id-demonju. Niġħad kull alla fals. Niġħad x'naħseb jien x'idilli jien mina xejn minn għajrek imma permezz tiegħek kapaċi u niflaħ għal kollox. Ġesu, mulej tiegħi u għala tiegħi. Jiena tiegħek mulej. Ħajti fidejk. Millum il-qudiem f'isem Ġesu Kristu ta' Nazaret. Amen. Jekk dit talba qed minn qalbek warajja, għaw xaħat illum għaldek it-talba l-ewwel darba minn qalbek, oli dejk. Dak kollha li qed it-talba l-ewwel darba minn qalbek, oli dejk. Oli dejk, tistħi, oli dejk, min intom, oli dejk, grazzi mulej, grazzi Ġesu. Grazzi brother, min iktar oli dejk, min iktar. Oli dejkom, grazzi mulej. Grazzi da dak kollha li għalejtu jdejkom, grazzi Ġesu. Inti fuq YouTube, Facebook, televizjoni. Jekk inti qed it-talba llum minn qalbek illum insalvat. Ibda qara l-Bibja għax bekk Alla jkellmek. Tkellem Alla fit-talb għax bekk inti titkellem miegħu. U ejja u xxierek magħna kull nhar terba' u nhar ta' sib fis-seba' ta' filgħaxija u l-ħadd fil fl-10. Ġewwa il-familja li dejjem tikber u tiżdied, River of Love. Il-moviment tax-xita tal-Ispiritu Santu. Kun parti minna u timmissjajiex. F'isem Ġesu.